Serb ta' 42 sena tressaq il-qorti tgħawdex mix-bil-qtil tal-Eġizzjan Walid Salah Abdelmotalleb Mohammed, każ illi seħħ 3 snin ilu. Aleksandr Stojanovic tressaq quddiem il-Maġistrat Simon Grek u wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti ordnat li huwa jinżamm arrestat filwaqt li ġew ifriżati l-assi tiegħu. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Francesca Zarb deru għall-imputat. L-Eġizzjan ta' 42 sena kien inqatel fil-11 ta' Jannar tal-2018 fit-triqa fl-Arb Għawdex. Il-vittma kien instab b'żewġ tiri, wieħed fonu u ieħor f'nofs sidru. Ħdejh instabu 5 skratax ta' shotgun, iżda jidher li l-arma tad-delitt baqgħet qatt ma nstabet. Ċu il-fuq b'żewġ tiri ta' center, wieħed flon u tir ieħor fuq in-naħa tax-xellug, wieħed flon fuq in-naħa tax-xellug u tir ieħor fin-nofs ta' sidru. Żewġ skrataġġ illi allegatament intużaw dakinhar tad-delitt instabu wkoll qrib il-vittma. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-depo, il-Pulizija qalet li wara li saret analiżi ta' filmati minn kameras ta' sigurtà li kien hemm fil-viċinanzi irnexxiela tidentifika l-vettura li kien fiha il-vittma qabel ma nqatel, kif ukoll l-aħħar movimenti tiegħu. Din il-vettura kienet instabet Malta f'Settembru tal-2018 fil-possess ta' terzi persuni. Is-Serb li ilu jgħix Malta għal diversi snin kien diġà ingħata l-Police Bail darbtej fejn kien ġie arrestat l-ewwel darba fl-10 ta' Mejju li għadda. Iżda issa l-Pulizija waslet f'pożizzjoni illi tressaq l-akkużi formali. Mistoqsija mill-ġurnalisti dwar raġuni ta' dan il-qtil, il-Pulizija qalet li għadhom għaddejjin l-investigazzjonijiet sabiex jiġi stabbilit il-mottiv wara dan id-delitt.